Insemmilkom nilqakom il-ġdid tal-programm News.mt. Fl-ewwel servizz tagħna llum se nitkellmu dwar il-bidla fl-attitudni fost politiċi Ewropej fejn tidħol l-immigrazzjoni irregolari. Se nsemmu wkoll ir-reazzjoni ta' pajjiżna, pajjiż li kien minn ta' quddiem net li tkellem dwar il-ħtieġa li jkunu miġġielda it-traffikanti ta' persuni. Naraw. Kellhom imutu l-eluf fil-Baħar Mediterran biex il-Kummissjoni Ewropea faslet aġenda komprensiva dwar l-immigrazzjoni. Il-karba ta' pajjiżi bħal Malta u l-Italja kienet ilha teżisti, iżda l-bosta snin waqgħet fuq widnejn torox. Però kien hemm diversi fatturi li waslu għall-bidla u attitudni differenti fost il-politiċi Ewropej. It-tmexxija ta' Joseph Muscat f'Malta u Matteo Renzi fl-Italja, il-Kommissjoni Ewropea ġdida mmexxija minn Jean-Claude Juncker u t-traġedji riċenti fil-Baħar Mediterran kollha labu fattur importanti. U x'inhu wieħed issa għandu jħares il-qudiem u mhux lura. Għax kif esprima l-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Frans Timmermans, irrida hi li din id-darba l-affarijiet isiru differenti. We want to turn the words that were spoken on solidarity and responsibility into action. We also know that this is a very complex subject, that we need a comprehensive approach because all elements are important and you cannot single out one. Dak li proponiet il-Kummissjoni Ewropea intlaqa tajjeb minn pajjiżna anke jekk bċertu kawtela. Huwa pass fid-direzzjoni tajba, huwa tajjeb li l-Unjoni Ewropea jkollha politika komuni fuq l-immigrazzjoni, huwa tajjeb li anke l-Unjoni Ewropea jkollha il-pjan tagħha bħala Unjoni dwar l-immigrazzjoni. U dawn huma punti li wieħed irid japprezzhom. Hemm imbagħad aspetti ta' natura politika fis-sens li jidher li hemm impenn politiku minn numru ta' stati membri. Naturalment, aħna nixtiequ li dal-impenn politiku jibqa' u li kull pajjiż jibqa' kommiti tad-dikjarazzjonijiet li saru, speċjalment meta kellna anki traċedji anke reċenti fil-Baħar Mediterran. Issa mistenni li mill-kliem ngħaddu għall-fatti. U biex ngħaddu għall-fatti hemm bżonn il-qbil tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Xi ħaġa li mhix dejjem faċli. Ir-Renju Unit, l-Irlanda u d-Danimarka diġà esprimew xettiċiżmu. Ma jfissirx issa li wasanna. Ifisser li l-Kummissjoni Ewropea qed tagħti t-triq il-qudiem, qed tagħti l-pjani tagħha, is-suġġerimenti tagħha, però finalment huwa kull stat membru li dak li l-Kummissjoni qed tipproponi, finalment kull stat membru dawk il-proposti jagħmelhom tiegħu billi jgħid ser jagħmel u li jaqbel ma dak li tiġi propost. Jiġifieri naturalment issa kull pajjiż irid jagħmel l-analiżi tiegħu. Fost oħrajn qed jingħad li sal-aħħar ta' Mejju l-Kummissjoni Ewropea se tipproponi sistema ta' distribuzzjoni temporanja ta' immigranti li jidħlu f'pajjiż tal-Unjoni Ewropea li jkun taħt pressjoni mill-fenomenu tal-immigrazzjoni. Biex immigrant jintbagħat f'pajjiż ieħor irid ikun jidher biċ-ċar li jkollu bżonn ta' protezzjoni internazzjonali fl-Unjoni Ewropea. Sal-aħħar tas-sena mbagħad għandu jkun hemm proposta għal sistema ta' rilokazzjoni permanenti. Se jkun il-pajjiż li jmorru għandu li jieħu ħsieb tal-persuna u l-proċess tat-talba tal-ażil. Proposta oħra li trid titfassal sal-aħħar ta' Mejju hija skema ta' risistemazzjoni madwar l-Unjoni Ewropea biex toffri post għal 20,000 persuna li telqu minn pajjiżhom u li wkoll ikun jidher biċ-ċar li għandhom bżonn ta' protezzjoni internazzjonali. Kull pajjiż għandu kwota li saret skont kriterji ta' distribuzzjoni. Iżda mhux il-pajjiżi kollha entużjasti għal dan. Jekk se jkun hemm pajjiżi li se jibqgħu barra minnha, jiena ngħid li kull pajjiż imbagħad irid jikkonsidra l-pożizzjoni tiegħu u dik hija parti anke mix-xogħol li aħna rridu nagħmlu anke bħala Ministeru li nikkonsidraw dawn l-options kollha. Din l-aġenda l-Kummissjoni Ewropea triplikat ir-riżorsi għal missjonijiet ta' tfittxija u salvataġġ fuq il-baħar. Xi ħaġa li għandha lan li tevita iktar imwiet. Iżda il-politiċi llum qed isostnu li l-aspett umanitarju mhuwiex biżżejjed. Biex inkunu anke politikament korretti rridu nitkellmu wkoll fuq l-aspett ta' sigurtà u nassigurak li jiena bħala Ministru responsabbli anke għas-sigurtà nazzjonali din mhijiex it-tieni priorità, mija l-ewwel priorità fiħdan dan il-Ministeru. Jiġifieri l-aspett uman u l-aspett ta' sigurtà imorru flimkien m'hemmx wieħed qabel ieħor. Fil-fatt biex l-Unjoni Ewropea tħares l-aspett ta' sigurtà qed tfittex mandat biex tattakka lit traffikanti.
Ir-rappreżentant għall-affarijiet barranin Federica Mogherini ħejjiet il-pjan li permezz tiegħu intalab mandat tan-Nazzjonijiet Magħquda. Malta kienet minn ta' quddiem li saħqet fuq il-ħtieġa li jkunu attakkati traffikanti anke jekk is-sem ta' pajjiżna ma jistax ikun militari. Aħna bħala pajjiż lesti li nagħtu s-sem tagħna biex inkunu ta' appoġġ għall-azzjonijiet li jistgħu jittieħdu. Fattur importanti u ewlieni huwa l-pajjiż Libjan. Naturalment aħna maħniex kuntenti bil-instabilità politika li teżisti fil-Libja u fl-interess ta' kulħadd u ngħid jien anke tagħna bħala pajjiż anke mill-aspett ekonomiku li l-Libja jkun pajjiż stabbli. It-triq biex wieħed jasal sawn ma kienx faċli. Għal snin twal din is-sitwazzjoni kienet injorata. Forsi dan in-nuqqas wassal ukoll biex kibru ċerti sentimenti populisti u razzisti. Xi ħaġa li din l-aġenda trid tiġġielidha wkoll. The biggest gift we can give to populists and extremists who argue against immigration is to allow a broken system to remain broken. The rules are not broken, they're not applied properly, and it's time for us to apply the existing rules properly. Our citizens must have confidence that we will offer help to those who are persecuted or fleeing war, but also that we effectively register and manage those who arrive and return those who do not qualify for asylum. Żorna ċentru ta' matul il-jum f'San Vincenz de Paul, ċentru illi jilqa' lil dawk illi għandhom id-dimensja u għall-unika ċentru tat-tip tiegħu hawn Malta. Rajna realtà oħra kif se taraw intom ukoll. Il-kelma dimensja ġejja mill-Latin demens. Det tfisser tnaqqis ta' xi ħaġa u mens tirreferi għal moħħ. Tnaqqis fl-istat tal-moħħ. Rudolf Cini mill-Isptar San Vincenz de Paul qal li bid-dimensja wieħed jibda jinża bil-mod il-mod mill-identità tiegħu. Żorna ċ-ċentru ta' matul il-jum magħruf bħala l-Paul Kuxkiri Unit, l-unika ċentru tat-tip tiegħu f'Malta li jilqa' persuni bid-dimensja li jkunu għadhom jgħixu fil-komunità. L-aspetti li l-bniedem qed jgħix iktar, il-komplikazzjonijiet mediċi se jkunu ikbar u fosthom tipprevali d-dimensja. Ġifieri dinha waħda mir-raġunijiet għaliex qed ikollna iżjed anzjani bid-dimensja għax qed ngħixu iktar. Ġifieri il-prezz li qed inħallsu tal-li qed ngħixu iktar. Persuna ma jingħadx li qed issofri mid-dimensja iżda li għandha d-dimensja. It-tifsira hija simili iżda l-prinċipju le. Id-dimensja hija storja oħra. Id-dimensja hija li ħafna drabi jkun deterjorament tal-wear and tear biex ngħidlek tal-moħħ illi huwa proċess illi ma tistax twaqfu. F'Malta 6,000 persuna għandha d-dimensja, 1.5% tal-poplu Malti. Sal-2050 se jkun hawn 13,000 persuna, aktar mid-doppju tal-lum. Id-dimensja hija l-aktar kundizzjoni soċjali u medika kostanti li tqum madwar 1% tal-prodott gross domestiku. Ma teżistix kura d-dimensja. Saqsejna tistax tiġi evitata. Qed isiru studji li hemm forma ta' eżerċizzji li wieħed jista' jagħmel. Eżerċizzji anke mentali li wieħed jista' jagħmel li tista' ittawwal il-proċess għax inti fid-dimensja għandek diversi livelli. Tista' ttawwal il-proċess sakemm tiġi fi stat fejn verament tkun avvanzat. Dak jidher li studji li qed isiru dak jista' jsir, però li kompletament tevita sal-lum qatt m'għandniex il-mezzi. Fiċ-ċentru ta' matul il-jum dedikat lil dawk bid-dimensja fir-residenza San Vincenz hemm min għadu fl-erbajnijiet. Iċ-ċansis huma li r-riski jikbru ma' żmien. Pereżempju, jekk forsi jkollok 60 għandek 10% ċans li taqbek id-dimensja, però mbagħad kif taqbes pereżempju 75 years of age, hemmhekk ħadd iżdied pereżempju għal 40% li tista' taqbek id-dimensja. Ġifieri bħala percentaġġ mbagħad iktar dejjem jogħla. Waħda mill-kriterji kienet biex tidħol hawnhekk kienet li tkun 60+. Riċentament dik waqgħet dik il-kriterja għax qed naraw li qed ikun hemm għalkemm iżolati u forsi inqas bħala każi, però qed naraw li qed ikun inqas. Għandna ġifieri in their late 40s.
Qabel issejħu għal-ħin li kell rajna li l-klijenti jisimgħu storja, jilagħbu biljards u bowling, jimmiraw lejn oġġetti u saħansitra jmelsu qattusa li tintuża terapija bl-isem ta' frenza. Uħud kienu jeħtieġu daqqatit u xi kultant tnejn fl-affarijiet l-iktar bażiċi. Fiċ-ċentru jaħdmu 15-il carer, 5 xiftijiet ta' 3 persuni kull xift. Bħala ratio, persuna mill-istaff ikolla allokata magħha 3 klijenti biss, sa massimu ta' 3 klijenti. Però mbagħad pereżempju meta ħanoħorġu għal quddiesa nippruvaw li persuna ma jkollix iktar minn 2. Għal fattur raġuni li jekk inti ħrixt biex mort il-kappella, forsi wieħed għamlek pereżempju u li ħorħa jmullek in-naħa l-oħra, 2 ġiġar diffiċli, jiġifieri 3 tkun impossibbli. Qabel jiġu ammessi fiċ-ċentru jiġi stabbilit x'gosti għandhom u jinbena profil biex is-servizz ikun personalizzat. L-stages ivarjaw, ġifieri jaf ikollok mejda fejn tiżżomm 5 ħdejk u tikkontrollhom faċilment. Għandna każijiet fejn joqogħdu anke one to one. U nippruvaw nagħmlu pjan ta' kura jew ta' kif wieħed jista' jgħaddi l-ġurnata skont l-individwu. Il-jum jibda bil-kolazzjon, eżerċizzju fih innifsu. Sempliċement bniedem tfajtlu tazza kafè qudiemu. Nipprovaw li l-bniedem tajtu pereżempju tibek, il-kafè jew xi ħobb. Nipparteċipaw, niggwidawh għax forsi jkun hemm problema fis-sekwenza kif jagħmelhom l-affarijiet u nipprovaw li jagħmelhom hu. Forsi element ta' safety naf it-termos bil-misħun niferrawlu aħna. ċertu affarijiet għajla nirrealizzaw li jistgħu jkunu problema għal min għandu d-dimensja. Tidħol fit-toilet pereżempju fejn normalment issib mera u tifrustra ruħha letteralment jew inkella taqbad tikkomunika mal-mera. Ġieli tifrustra ruħha anke mal-relatives tagħha li letteralment hemm xi ħadd li daħlilhom pereżempju d-dar. Ġieli tant ikunu konvinti li dik il-persuna li qed tirrifletti fil-mera mhux huma. Għax huma fir-realtà qed jaraw lilhom innifishom, imma tant ikunu konvinti li mhux huma. Sigurtà massima wkoll fejn jidħlu l-bibien għal ġid tal-klijenti stess. Il-bibien ta' barra, dawk normalment ikunu msakrin, ġifieri biċ-ċavetta u kull membru tal-istaff għandu ċavetta biex jiftaħ, ġifieri manwalment. Fi ftit kliem jiġi Farrugia ġabar dak li joffri l-Polku Xkiri Unit. Wieħed huwa li kemm jista' jkun nippreservaw l-abiltajiet li għandu dik il-persuna tad-demenzja kemm jista' jkun nippruvaw nippreservawha. U t-tieni wieħed huwa li huwa servi bħala respite center għal tal-familja biex kemm jista' jkun jistrihom. Aħna hawnhekk niġu pereżempju mis-7 sa 3:30, però jgħaddilna l-ħin fl-aħħar mill-aħħar u kulħadd imur lejn id-dar. Però l-carers daw iridu jgħixu 24 sija magħhom. Ġifieri ta' kuljum mbagħad jibdew jgħajjew anke l-carers. Minn barra dan iċ-ċentru ta' matul il-jum f'San Vincenz de Paul hemm 4 swali speċifiċi għal min għandu id-dimensja. Ftit ġimgħat ilu l-Gvern ippubblika Strateġija Nazzjonali għad-Dimensja li se tkun implementata fuq medda ta' 9 snin. Permezz ta' fondi soċjali Ewropej, partijiet minn din l-istrateġija diġà bdew jiġu implementati u qed jingħata taħriġ speċjalizzat lil professjonisti u impjegati fil-qasam tas-saħħa u tal-anzjani. Dan it-taħriġ diġà sar fir-residenza San Vincenzo f'Caring Rec u issa jsegwi fl-Isptar ta' Għawdex. Ġew pubblikati diversi foljetti indirizzati lejn sezzjoni differenti ta' nies, inkluż professjonisti, u għaddej il-proċess ta' reklutaġġ ta' Dementia Intervention Team biex jassisti lil persuni bid-dimensja u lil familji tagħhom fil-komunità. Konvinta li jintkom għandkom xi tgħidulna tistgħu tkunu protagonisti fuq dan il-programm ibatulna email fuq onenews@one.com.mt. Dan il-programm flimkien mal-programmi kollha li xandarna sissa tistgħu issibuhom fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube u għandna wkoll paġna Facebook. Ma fadalli xejn għarli nawguralkom il-kumplament ta' tmiem il-ġimgħa mill-isbaħ.